Il-Green Bonds li ħarġet il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma nhar is-Sibt li għadda fl-ammont għal 25 miljun euro inħatfu fi ftit sigħat. Dawn il-fondi li għandhom lan li jiffinanzjaw proġetti ekoloġiċi fil-pajjiż huma l-ewwel tax-xorta tagħhom u se jkunu qed jimmaturaw fi żmien 10 snin b'rata ta' imax ta' 4.25%. Fi stqarrija l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma sejħed dan l-iżvilupp bħala kisba notevoli li tixed il-fiduċja qawwija tal-investituri fl-impenn għas-sostenibilità u fl-ekonomija ħadra ta' pajjiżna. Il-fondi miġburin se jintużaw biex jiffinanzjaw diversi proġetti ħodor, inkluż l-impjant ta' reverse osmosis, solar farms, titjib fl-effiċjenzi tal-kontijiet u infrastruttura tan-netwerk tal-ilma fost oħrajn. Fl-istqarrija ingħad li s-suċċess tal-ħruġ ta' Green Bonds jimmarka kapitlu ġdid fil-vjaġġ tas-sostenibilità tal-korporazzjoni u joħloq preċedent għal kumpaniji oħrajn f'Malta u lilin. Fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Abela sostna dan l-interess qawwi bħala kisba importanti għal pajjiżna. Dr. Abela saħaq li din l-inizjattiva issostni l-impenn tal-Gvern għas-sostenibilità u tpoġġi lil pajjiżna bħala lider fil-finanzjament ta' proġetti ambjentali. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Kalċirja sostna li din il-konkurrenza kbira ipprova tal-fiduċja l-investituri għandhom fl-impenn tal-korporazzjoni għas-sostenibilità. Qed naraw li ninvestu f'7 siti, f'7 solar farms li bieħed ngħinu il-produzzjoni u ġenerazzjoni tal-elettriku. Ma ninsewx illi aħna waħda mill-iktar entitajiet fil-pajjiż illi nikkonsmaw elettriku. Ovvjament aħna b'daw il-fondi qed niżguraw illi ikonna sors alternattiv ta' elettriku. Magħhom daw ser ikonna wkoll sistema avvanzata, teknoloġija ġdida li biha se nkunu qed nittrattaw id-dranaġġ. Teknoloġija illi se nkunu qed naraw illi nagħmlu nittrattaw id-dranaġġ bl-iktar mod effiċjenti u effettiv possibbli. Dan fil-waqt li l-Ministru responsabbli mill-Enerġija, Mirjam Dalli, faħret din l-inizjattiva. Huwa ta' sodisfazzjon enormi li l-ewwel darba li nħarġu Green Bonds fil-pajjiż nħarġu propju mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma. Fil-fatt il-finanzjament kollu, dan l-investiment kollu ser imur f'dawk il-proġetti li huma ambjentalment sostenibbli u jqawilna qalbna li nkomplu mixjin aktar f'din id-direzzjoni.